Mal-400 familja li m'għandhomx aċċess biex jinstallaw sistema ta' panelli solari fir-residenzi tagħhom se jkollhom xorta ċans li jinvestu fl-enerġija nadifa panelli solari li se jiġu installati fuq bini tal-Gvern. Dan ħabritu Times fil-ħarġa tagħha ta' tnejn wara li l-ġimgħa l-oħra l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li wasal iż-żmien li l-Gvern jagħti din l-opportunità lil dawn il-familji biex jifrankaw iżjed fuq il-kontijiet tagħhom permezz tal-iskema tal-feed-in tariff waqt li jgħinu wkoll fil-mira nazzjonali fil-produzzjoni ta' enerġija renovabbli. Kien waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħelsien fil-Birgu it-tnejn li għadda fejn Dr. Abela taħjel tal-inizjattiva. Imiss li nagħtu iċ-ċans lil kulħadd li jkollu aċċess għall-enerġija renovabbli anke għal dawk illi l-ispazju ta' djarhom ma jippermettilhomx illi jkollhom installazzjonijiet fid-dar tagħhom. Dan kollu flimkien ma' miżuri oħra għamilnihom ġo pjan. Pjan illi irrid jara illi sas-sena 2030 jiġifieri sa 4 snin oħra pajjiżna jiġġenera 25% tal-enerġija tiegħu minn sorsi renovabbli. Pjan mibni fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija renovabbli mix-xemx u mir-riħ. It-Times irrapportat li l-benefiċċji għal dawn il-familji mhux se jkun biss f'kontijiet tad-dawl aktar baxxi li f'pajjiżna xorta baqgħu stabbli, differenti minn oħrajn fil-kriżijiet u l-konflitti ġeopolitiċi fl-aħħar 4 snin, iżda investiment intelligenti li jrendi fit-tul, inkluż favur l-ambjent. Din il-miżura ġdida mill-Gvern ittenni l-impenn konkret minn pajjiżna favur il-ġustizzja soċjali u opportunitajiet indaqsa l kulħadd, waqt li tissaħħaħ ukoll il-kwalità tal-ħajja fis-soċjetà.